Nilqawkom lura l-programm Kif Inti għal min ingħaqad magħna issa bħalissa qegħdin niddiskutu s-suġġett tal-Parkinson, però bħalma nagħmlu kull ġimgħa ħaniltaqgħu ma' Carmen Tedesco għar-rokna tagħna ikel bnin fejn Carmen illum ħattina riċetti ta' x'tip ta' ikel nistgħu niklu speċjalment għat-tfal u xekk wara l-iskola. Għax fil-programmi ta' qabel diġà konna semmejna x'jistgħu jieħdu tfal magħhom l-iskola kif ukoll mhux it-tfal biss imma anke min imur għax-xogħol. U xekk. Mela x'għandna interessanti llum. Sewa, ħanaraw daqsxejn ċertu punti li rridu nikkonsidraw meta nkunu se nippreparaw dawk l-ikliet żgħar li t-tfal se jieħdu hekk kif jaslu mill-iskola. Issa rridu naraw it-tfal kemm ikunu kielu matul il-ġurnata l-iskola. Nafu li hemm skejl li jkollhom żewġ breaks fejn it-tfal jistgħu jieklu darbtej u skejl li jispiċċaw kmienu jkollhom break wieħed. Allura dak li jkollhom break wieħed it-tfal se jaslu d-dar u se jkunu mġewħin. Allura mela dak punt wieħed li trid iżżomm f'moħħok. Imbagħad hemm punt ieħor ukoll l-ikla ta' filgħaxija tal-familja. Fiex jinsessir, għaw min jikol kmieni fil-5:30, għaw min jikol forsi naqra iktar tard, is-6:30 u s-7. Allura inti trid tagħmel isek bridge bejn dak il-ħin li se jaslu d-dar għal-ħin li jiklu ħalli żommhom żaqhom mimlija propja. U tevita li għodu jiftu l-kabord u l-friġ biex jieħdu ċokkolata u pakketti u. Dawk aħjar ma nixtuhomx. Jew nixtuhom mill-inqas u naħbuhom u nagħtuhom biss bħala trid ta' kultant. Allura wieħed irrid iżomm f'moħħu jekk inti se jiġu d-dar u se tagħtihom xi ħaġa żgħira, mhux trid tkun ippreparata biex tevita li tixtri affarijiet li jkunu ġa lesti, li jkunu forsi ġa moħmijin jew kellha iffriżati b'ħafna xaħmijiet. Eżatt, imluħa. Melħ, ammonti kbar ta' tqiq. U il-fatt li xi ħaġa li ma tkunx friska tagħmel differenza kbira mill-valur nutrittiv għal xi ħaġa li tista' tipprepara. Alla sejrin naraw x'nistgħu nippreparawlhom ta' malajr. Sintendi biex tipprepara malajr irid ikun hemm il-pjan minn qabel. Trid tkun ħsibt. Irid ikollok l-affarijiet fil-friġ u fil-kabord biex tista'. U tista' tagħmel ukoll li meta tkun qed tipprepara l-ikliet ta' filgħaxija, tagħmel xi ħaġa żejda minn dak l-ikel. Hemm ħafna ikel li tista' tagħmel ftit żejjed u tiffriżah. Imbagħad proprja toħorġu bħala porzjon għal dawk it-tfal jew tifel jew tifla li għandek wara li jkunu ġew mill-iskola. Pereżempju waħda mill-affarijiet l-iktar faċli li wieħed iħalli minnha meta jkun qed isajjar hija salsa. It-salsa tkun tal ma tip tkun kemm jekk hija tal-laħam dak li isa bolognese li nistgħu nagħmluha bit-tiġiġ u bil-ħaxix. Kemm anke dik it-tip li tkun pereżempju tat-tadam jew salsa tal-ħaxix. Dawk kollha tista' tagħmel porzjon żgħir. Insibu kaxxu li mill-ġurnata tal-ikel ta' posta li tistamlhom fil-friża u jingħalqu blatu, kemm tagħmel tikketta fuqhom u titfaħħom hemmhekk fil-friża għal meta inti se jkollok bżonn tużhom wara l-ħin tal-iskola. Pereżempju, porzjon salsa bħal dak u ftit ħaġin, l-ħaġin ma lajset għallih. Mhux sejħu ħafna ħin, kemm talli ftit misħun, titfgħu kemm jistgħu jieħdu 6 minuti, 7 minuti skont it-tip ta' ħaġin. Jiġifieri għandek ikla ftit ġobhom fuqha, għandek ikla żgħira li hija tajba, valur nutrittivoli, evitajt ix-xaħmijiet, evitajt il-melħ, evitajt il-laħmijiet ipproċessati, jiġifieri għandek xi ħaġa li ppreparajt inti stess. Issa t-salsa hija waħda minnhom, però jista' jkollok pereżempju anke pulpetti. Kull tip ta' pulpetti, kemm pulpetti tal-laħam, taċ-ċanga, tat-tiġiġ, pulpetti tal-ħaxix. Milli trid tista' tagħmel taż-żejt kollox. Eżatti. U meta tkun qed tagħmel għall-ikla ta' filgħaxija tgħid mela ħa nagħmel pereżempju erba' żejda. U dawk nifriżhom. Biex tifriżhom il-pulpetti. Issibhom lesti. Kull ma trid tagħmel biċċa karta strazzja jew karta forn bejn waħda u oħra ħalli ma jaqdux flimkien u inti toħroġ kemm ikollok bżonn. U sempliċement imbagħad tagħmilhom jew forsi b'insalata jew tista' tagħmilhom anke ġo xi panina ħalli t-tfal għalihom ishom qegħdin jieħdu burger ma sadattant ikun burger tajjeb li tkun għamilt inti u ikun ippreparat fid-dar. Pereżempju it-torti wkoll, kwalunkwe tip ta' torta, jekk hija tal-ġbejniet, tal-irkotta, tal-laħam, tal-ħut, dak kollha nistgħu nifriżawhom. Issa jew tagħmel torti żgħar. Jew kellha minn torta kbira li jkollok taqta' porzjonijiet, taqtaħħa u tifriża u l-istess toħroġha, jiġifieri wieħed jista' jkollu kważi għal ġimgħa sħiħa. Imma trid tibniha bil-mod il-mod, mhux se tagħmilha f'daqqa, jiġifieri jekk kuljum il-porzjon li tkun qed tagħmel għall-ikel ta' filgħaxija itwarrab xi ħaġa, tista' ikollok għal ġimgħa sħiħa mingħajr ma jkollok għalfejn toqgħod taħseb xi għax kemm toħroġ mill-friża. Is-sopop issa tibda x-xitwa. Is-sopop l-istess jistgħu jiffriżaw ruħhom f'porzjonijiet, toħroġhom ftit qabel, jew tissaħħanhom fil-microwave, jew kellha ssaħħanhom ġo borra. Jew fil-borma stess. Jew fil-borma stess, u magħhom isservi forsi xi crotons, jew xi biċċiet tal-ħobs mixwija, forsi b'naqra pesto fuqhom, jew naqra rkotta. Allura inti għandek. Qed tqabbad dil-ġuħ. Ta' żgur, kielek ma tiekol minn nofsinhar. Issa li tiekol. Pereżempju, aġin ukoll jekk ma jkollok salsa li tista' tagħmlu malajr anke dak it-tip, dak il-frifet jew xfuf. Ftit irkotta, ftit pesto, ġifieri laqas għandek bżonn ikollok salsa li tkun lesta, tallihom
l-irkotta ta' fiġa, ftit pesto magħha u jkollok plat li jkun verament tajjeb. U tiskanta tfal iż-żgħar uħobbu ħafna it-tip ta' il-salsa tal-pesto. Il-pesto, iva, jintoġob ħafna. mat-tfali. Jiena kont naħseb li iż-żgħar ma jħobbuhiex għax pjuttost il-pesto hija xi ħaġa li qed nużawha ħafna reċenti. Imma issib li anke tfal żgħar ta' 3 snin u sentej il-pesto jinżluh. Ġifieri xi ħaġa bħal dik tista' tagħmilha malaj. Imma hemm affarijiet oħrajn li tista' tagħmilha tukas bil-frott. Bil-frott, hemmhekk għandna frott, kompott tal-frott, għandna il-frott frisk tuffiħa. Flimkien imsajra mal-xajdu l-parsa l-pruna. Għed nara l-berqu. Mux l-anġas. Le, mux l-anġas, tuffiħ. Tuffiħ, sawa. Allora hemmhekk għandek tuffiħa. 3 jew 4 pruniet, żewġ xajdu la berqu li ikunu nixfa, issa jarhom flimkien u għandek kompott magħhom tista' sservi ftit jogurt. U jekk huma kielu ħadu żewġ lanċiż l-iskola u forsi se tiklu malajr il-ħin tal-5, għala dik se tkun biżżejjed biex timlilhom sakemm tiġi għal dik l-ikla. Nistgħu nagħmlu wkoll xarbit. Li qed naraw isa tip ta' smoothie ngħidu. Tip ta' smoothie eżatti li hija magħmula sempliċi ħafna bil-meraq tal-larinġ, jogurt u banana. Jiġifieri 3 ingredienti li se jkollok hemmhekk ġoddar. Issa għalkemm ħafna jgħidulek jogurt u larinġ ma jiġri xejn. Hemmhekk qed tarawha dik ili iktar minn 3 kwarti. Tawada sew xek. Imma dik ilha iktar minn 3 kwarti mħawda ġifieri kemm ferrajta fir-reċipjent li ġibta hawnhekk u ma qatax u tibqa' tajba kif inhi. Imbagħad kemm tagħmel iż-żejjena daqsxejn. Naddu għal qed naraw hekk li miss. Hawnhekk għandna tip ta' stir fry, mhux eżattament stir fry, għax stir fry forsi jiżdied ħafna żejt miegħu. Jien iktar se ngħidla sote li hija mill-lat nutrittiv hija tajba ħafna li għandek taħlita ta' ħxejjex li tibda bliktar ħaxix li ser idum biex isir, ġifieri hemmhekk għandna il-bżar aħmar, bżar oranġo, arabali. Mushrooms qed nara wkoll. Imbagħad tiġi għalihom. U sote sempliċement b'dan iż-żejt. Dan l-żejt ta' spray. Konna semmejni dak fl-iskeda li għaddiet. Imbagħad jekk ikun hemm bżonn kemm iżidilhom naqra ilma. U din għal min forsi ma jrid jieħu affarijiet li għandhom karboidrati u hekk, għax ġieli mbagħad issib it-tfal ta' 14-15-16 sena jgħidulek jien ma rridx ħaġin, ma rridx hekk, ma rridx hekk. Eżatt, jibdew inaqsu ftit mill-karboidrati din hija idea tajba. Bi kwalunkwe ħaxix li jkollok. Tajjeb, aħna Carmen nirringrazzjawk ħafna tal-rokna tiegħek. Ir-riċetta tal-ismudi tistgħu issibuha fil-paġna tagħna tal-Facebook. Aħna minn hawnhekk ħankomplu fuq it-tema tal-ikel ħammorru għal-feature ma' Joe Spiteri fejn ħajajdilna kif nagħmlu it-tadam imqadded wara dak imbagħad ngħaddu għar-riklami. Ibqgħu